Għal-korpi disciplinati, partikolarment il-Pulizija, l-elezzjoni ġenerali fissret iktar ħidma mis-soltu. Ħidma li għal-membri tal-korp bdiet l-għada li ħareġ il-wirt tal-President tal-Repubblika fl-ewwel ta' Mejju. Is-Supretendent Ramon Merċieqa li kien responsabbli minn ħidma tal-korp brabta mal-elezzjoni ta' dettalji dwar x'seħħ ma' One News. Ġimgħa u nofs isu 12 ġurnata biex jitqasmu daw il-voti mill-Pulizija li ġew identifikati door to door. Minn hemmhekk imbagħad wara li ġew mqasmin il-voti, sintendi ma jiġux mqasmin kollha, il-Pulizija reġgħet tidħol f'biċċa xogħol oħra biex jirritornaw il-voti, jagħmlu reconciliation tagħhom biex imbagħad jerġgħu jitqasmu mill-ases ta' kull distrett. Kif waqaf it-qassim tal-voti mill-ases, il-voti għaddew lill-Kummissjoni Elettorali. Dan biex il-Korp tal-Pulizija jiffoka iżjed fuq il-ħidma tiegħu nhar l-elezzjoni. Fil-postijiet tal-votazzjonijiet tittuħu ħsieb pereżempju dik il-ġurnata tal-elezzjoni li ma jkollokx hemm karozzi qegħdin jingumbraw iżommu l-famużi 50 meters milli jidħlu ġurnalisti, milli jidħlu kandidati, jagħmlu promotion tagħhom u dawn l-affarijiet kollha. Filwaqt li nhar l-elezzjoni kienet għaddejja din il-ħidma, membri oħra fil-korp kienu qed jippjanaw il-ħidma tagħhom għall-għada, jiġifieri l-att tal-voti. Mu nagħmlu li fin hemmhekk. Kif jibda il-proċess tal-att tal-voti. Nieħdu ħsieb is-security ġewwa il-counting hall, dak li kulħadd jara fuq it-television, kulħadd iħabbat mal-perspex, aħna nkunu qegħdin hemmhekk alert għal forsi qatt ma kellna dawn l-okkażjonijiet jekk inqalgħu xi battibekki bej in-nies li jkunu qegħdin hemmhekk. U mbagħad nibqgħu nistennew l-elezzjoni tillesti, ġifieri mhux ġast ħareġ ir-riżultat kulħadd ħabbat mal-perspex u tlaqna hemmhekk. Apart il-ħidma elettorali, l-Pulizija jkollhom responsabilità ta' diversi attivitajiet tal-massa li jsiru mill-partiti, kif ukoll attivitajiet fuq skala iżgħar bħal laqgħat taħt it-tinda. L-istess id-distretti fejn joffru sigurtà għandek traffic management fejn id-Dipartiment tat-Traffiku l-istess joħroġ ir-rotot tal-partitari għal fejn jgħidu għax pereżempju għandek partit għandu meeting ġo post u partit għandu meeting ġo post ieħor. Dawn mhux jaqbdu jiddeċiduhom, kienu jsiru laqgħat kull nhar ta' ħamis fil-preżenza tal-Pulizija, mal-Kummissarju tal-Pulizija u mal-membri tal-partiti u kienu jiġu deċiżi biex ħadd ma jagħmel attivitajiet viċin xulxin u nippruvaw kemm jista' jkun imbedu l-partitari rispettivi tal-partiti politiċi minn xulxin. Matul il-kampanja elettorali l-involviment tal-protezzjoni ċivili kien bilwis inqas. Dan kif hija d-deskrizzjoni tal-partiti politiċi jekk involvux lil dan id-dipartiment fl-attivitajiet tal-massa. Madankollu xogħol id-dipartiment żdied hekk kif resqet id-data tal-elezzjoni, jispjega d-direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla. Qabel ikunu saru żjarat ta' familjarizzazzjoni ġewwa il-counting hall, hemmhekk naraw il-pjan ta' evakwazzjoni, naraw l-assembly points, naraw li kollox qiegħed in place, naraw li hemm l-extinguishers kollha. U matul dawk il-5 tiem li semmejt dak ikollna fire engine hemmhekk, station officer, leading officer u 3 ħaddiema wkoll. Dawn ikunu hemmhekk on standby minn ħin għal ħin jagħmlu patrol, iduru biex jaraw li l-affarijiet huma sewwa. Il-Forzi Armati ta' Malta wkoll kellhom ir-rwol fl-elezzjoni bl-iktar dipartiment involuti kun dak ta' kontra l-esplosiv, hekk kif blajnuna tal-klieb isir swiping taċ-ċentru tal-att tal-voti, kmamar tal-voti, kif ukoll il-vapur ta' Għawdex li fuqu jkunu se jinġarru il-voti bejn iż-żewġ gżejjer.